Joel ifakkarna li l-mulej ser isawwab fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Nisimgħu b'attenzjoni din il-kelma tal-ħajja. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. L-art kollha kienet il-sin wieħed u kliem wieħed. Meta l-bnedmin telqu mill-vant sabu wita farzinar u baqgħu hemm u qalu wieħed il-ieħor ejjew nagħmlu l-madum u naħmuh sewwa. U l-madum kien jużawh flok il-ġebel u l-qatran flok it-tajn. U reġgħu qalu ejjew nibnu belt għalina u torri bil-qoċċata tiegħu tilħaq ismewwiet u nagħmlu isem għalina ħalli ma nixterdux mal-wiċċ kollu tal-art. U l-mulej niżel jara l-belt u t-torri li kienu qegħdin jibnu l-bnedmin. U l-mulej qal arahom poplu wieħed u l-sin wieħed għalihom il-koll. U dan għadu l-bidu ta' xogħolhom. Issa kull ma jiġihom f'rashom xejn ma jaqtalhom qalbhom. Ejjew ħaninżlu u nħabblulhom il-sienhom ħalli ma jifhmux il-sin xulxin. U l-mulej xerridhom minn hemm għal fuq wiċċ l-art kollha u wafqu mill-bini tal-belt. Għalhekk bdew isejħula Babel għax hemm ħawwat il-mulej il-sin l-art u minn hemm xerridhom il-mulej mal-wiċċ kollu tal-art. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Issa flimkien ser inkantaw is-san ir-rispons ħin il-ġens li l-mulej u Alla tiegħu. Il-femiet tal-ġnus ifixkel il-ħsibijiet tal-popli. Imma il-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu flimkien. Ħini il-ġens li l-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li għażel bwirt tiegħu. Mill-għoli tas-smawiet iħares il-mulej u jara il-bnedmin kollha flimkien. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq daw kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jara femilhom kollu flimkien. Nitolbu. Nqumu bil-wieqfa. Sara futna o missier l-Ispiritu Artis tiegħek biex jibnedmin kollha ġiftixxu dejjem l-qatta ta' bejnietom jvaru għal kollox kull ta' razza u kultura. Lata kolla sir familja waħda u koll jisin jisqar li Ġesu ħubulej u li jiex u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa ser nisimgħu it-tieni qari din id-darba bil-lingwa Ingliża lettur wara Aiden Glinofrija mill-Filippini, silta misluta mill-ktieb tal-Esodu. The second reading. A reading from the book of Exodus. Moses went up the mountain of God. Then the Lord called to him and said, "Thus you shall say to the house of Jacob, tell the Israelites, you have seen yourselves how I treated the Egyptians, and how I bore you up on eagle's wing, and brought you here to myself. Therefore, if you hearken to my voice and keep my covenant, you shall be my special possession, dearer to me than all other people, though all the earth is mine. You shall be
to me a kingdom of priests, a holy nation. That is what you must tell the Israelites." So Moses went and summoned the elders of the people. When he set before them all the Lord and ordered him to tell them, the people all answered together, "Everything the Lord," he said, "we will do." On the morning of the third day, there were peals of thunder and lightning, and a heavy cloud over the mountain, and a very loud trumpet blast, so that all the people in the camp will tremble. But Moses led out the people to meet the God, and they stationed themselves at the foot of the mountain. Mount Sinai was wrapped in smoke, for the Lord came down upon it in fire. The smoke rose from it as though from a furnace, and the whole mountain trembled violently. The trumpet blast grew louder and louder. While Moses was speaking, the God answered him with thunder. When the Lord came down to the top of Mount Sinai, he summoned Moses to the top of the mountain. The word of the Lord. Ir-roddu ħajr lill-Alla. U issa ser ngħaddu għal silta minn Salm 102 u flimkien ser inkantjaw it-tieba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Qalbi kollha nbierek l-isem qaddis tiegħu. Bierek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien. It-tieba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mar tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. It-tieba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil Mosè l-ħsieb tiegħu l-emejjel tiegħu lil-uliet Iżrael flimkien. It-tieba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Imma t-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' wlied u liedhom ma' dawk li jħarsu il-patt tiegħu u jiftakru fil-preċetti tiegħu u jħarsuhom flimkien. It-tieba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Nqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla talbat id-qaddim u ġdid li fuq muntanjem azza ta' Sinai u fl-inżul tal-Spiritu tiegħek nar ġdid il-ħamsin. Araft lilek il-nifsek permezz tan-nar. Ekred fuħuġiġja nar ħażin tagħna u afrak il-mibeda u narmi tal-mewt
که bis fina fiamma ta hamptag bis Israel ichtit mitspur mitfost il popoli colla il ad perfet il ligi eterna tam haptag bi Christus sitna. Amen. U issa ser ngħaddu għat-tielet qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Għadam nixef jinsa nġib fik ir-ruħ u inti terġa' tgħix. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien ġiet fuqi id il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u qegħditni f'nofs il-wied. Dan kien miżawd bl-Adam u għaddini dawra mejt madwarhom u kien hemm kotra kbira mxerda mal-wied u kienu kollha nixfa qoxqox. U l-mulej qalli: "O bniedem, jista' dal-Adam jerġa' jieħu l-ħajja?" Jiena weġibt: "Sidi mulej, dan inti tafu." U qalli: "Ħabbar lil dan l-Adam u għejdlu: O Adam nixef, isma' l-kelma tal-mulej. Ek qal sidi l-mulej: Ara, jien se nġib fik ir-ruħ, interġa' tgħix, u nqiegħed fik in-nervi, u ntellalek il-laħam, u niksik bil-ġilda, u nqiegħed fik ir-ruħ, u inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena il-mulej." Imbagħad ħabbart kif ordnali, u jiena u nħabbar instema' ħoss u wara il-Adam tqanqal u kollha bdew resqin lejn xulxin, għadma lejn għadma. Jien ħarist u wara ġew fihom in-nervi, telalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli: "Ħabbar lir-ruħ, ħabbar o bniedem u għid lir-ruħ. Ek qal sidi l-mulej, ejja ruħ mill-erba' tirjieħ tad-dinja, onfoħ fuq dawn il-mejtin ħajerġgħu jieħdu l-ħajja." Jien ħabbart kif ordnali u r-ruħ daħlet fihom u reġgħu ħadu l-ħajja u waqfu fuq riġlejhom eżerċtu kbir fuq l-kbir. U qalli: "O bniedem, dal-Adam huwa d-dar kollha ta' Iżrael. Ara huma jgħidu: nixef Adamna, it-tama tagħna qabet, inqridna għal kollox." Għalhekk ħabbrilhom u għejdilhom: "Hekk qal sidi l-mulej. Ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom poplu tiegħi u nġibkom lura fart Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom fartkom u tkunu tafu li jiena l-mulej. Hekk għedt u hekk nagħmel." Oraklu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Issa, għal silta minn Salm 50 ser nwieġbu u nkantaw flimkien oħloq fija għal bsafja u Alla. Oħloq fija għal bsafja u Alla. Flimkien. Oħloq fija għal bsafja u Alla. Ikollok ħnina minni, o Alla, fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolli mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Oħloq fija għal bsafja u Alla. Int li tħobb il-qalb sinċira, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi, roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar mis-silġ nibjad. Oħloq fija għal bsafja u Alla. Oħloq fija qalb safja u Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Oħloq fija
rodli lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni lil midinbin nallem triqatek u lil ħatjin lejk jerġgħu lura. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. O Alla missier u ħalik ta' kollox, onvervoegd dak in nifste tiegħek, ifilbidu ta' dinja kien itajjar fuq liħbħara, biex aħna u moħna ikunu dejjem mimilja bik u dakinach ta' tmin i mixja tana fuq din l-art. Ta' ajjem l-inġisna għal-ħajja blat-min bi Kristu sitna. Amen. U issa ngħaddu għar-raba' qari mislud mill-ktieb tal-profeta Ġoel, kapitlu 3, versi minn 1 sa 5. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej, jien insawwab l-ispirtu tiegħi fuq il-ħlejjaq kollha, u li jidkom iħabbru subien u bniet, ix-xjuħ tagħkom ikollhom ħolm, iż-żgħażagħ tagħkom jaraw viżjonijiet. U mqar fuq l-għaddejja, irġiel u nisa, insawwab l-ispirtu tiegħi f'dawk il-jiem. Fis-sema u fl-art nuru sinjali, demm u nar u kolonni ta' doħħan. Ix-xemx tinbidel fid-dlam u l-qamar f'demm. Qabel ma jasal jum il-mulej kbir u tal-biża'. U kull min isejjaħ isem il-mulej jinħeles, għax fuq il-muntanja Sijon ikun hemm is-salvazzjoni kif qal il-mulej. U f'Ġerusalem jibqgħu xi wħud li l-mulej isejjaħ. Il-kelma tal-mulej. U issa għal Salm numru 103 jew 104 ser inkantaw ibad l-ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Inti kbir bil-bosta, bis-sebħ u bil-ġmiel inti mlibbes, bid-dawl bħal b'mantell inti mkebbeb flimkien. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jiġbgħu bil-ġid flimkien. Jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru, ma li tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti ġeddet il-wiċċ tal-art flimkien. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. Għati viden mulej għaz sejħa ta' knisja tijak. Ma' uta f'talba waħda
din isahra adissa. Sawap fucha l'Espiritu adis tiag. Haidawal limhuch tadaw kola. Li tweed tu mijdid mi mamudia. Bish yartu shida profetica bi Christus sidna. Amen. U issa nidħlu fil-qalba tal-Ewkaristija permezz tal-kant tal-Glorja. Oala tadeiem litista colos, inti tritna li celebravi misteru cola taled. Bahal festa wakta kibira matul itzmin adis ta hamsin yum. Amel li ijnus imsherda, kulvichet bi isin alik, bi gratia tiac in actu beinitum, fir is aria vacta ta ismec. Bimnec Jesu Christus sitan iguala muniec ieis ui saltam primcim al Spiritu Santo ad deiem ta deiem. Amen. Noqdu bil-qeda. Fl-ittra l-Rumani, San Pawli ħeġġiġna sabiex nistennew u nittamaw bis-sabar il-miġja tal-Ispirtu Santu fina. Fil-waqt li fil-Vanġelu, Kristu jwiet lotja tal-Ispirtu Santu li ju bħal ilma ħaj. Nisimgħu b'attenzjoni l-kelma tal-Alla.
Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitniet bluġieħ tal-ħlas u mhux b'u biss. Imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma jkunx aktar tama, għax kif jista' wieħed jittama l-ħwejjeġ li jkun ġara. Imma dak li qiegħed nittamaw, jekk maħniex narawh, qegħdin nistennewh bis-sabar. Hekk ukoll l-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Qumu bil-wifqa l-Evanġelju. Ejja, Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Ġesu qam jgħid bleħenoli. Min jieħdu l-aċċ jiġi għandi u jixrob. Kif tgħid l-Iskrittura, min jemmen fija, min joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Dan qalu għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih, għax l-Ispirtu kien għad ma nitalhomx, billi Ġesu kien għadu ma ġiex glorifikat. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. U issa l-Evanġelarju jitressaq lejn iċ-ċelebrant sabiex ibusu wkoll ibirek lil dawk preżenti u mhux biss anke lilek li qiegħed jew qiegħda issegwi din ix-xandira diretta illum il-velja ta' Pentekoste, il-miġja tal-Ispirtu Santu fostna. Nisimgħu l-omelija ta' Monsignor Isqof Anton Tewma. Naħseb li kollha kemm aħna għandna mobile fil-bot. Jew insomma kważi kollha ħanidu hekk. Nittama li silent bħalissa mhux hekk. Imma il-mobile li għandna mhux kulħadd jużah l-istess. Hawn min jużah pereżempju biex jirċievi t-telefonati biss. Għax ma jafx iċempel. Hawn min jużah biex jirċievi u biex iċempel. Hawn min jużah biex jibgħat il-messaġġi, hawn min jużah b'ħafna sofistikazzjoni li forsi ħafna minna maħniex kapaċi nużawh. L-istess oġġett ma nużawx bl-istess mod. Naħseb li naqblu fuq għadin, mhux hekk? Kultant ħares lejn wieħed żgħir lejn tifel żgħir u tifla żgħira kif iħaddmu l-mobile tgħid il-laħwa daw kemm jafu aktar minni.
tgħidu li l-mobile x'għandu x'jaqsam mal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu inħoss li kollha kemm aħna għandna l-Ispirtu Santu, kollha kemm aħna għandna l-Ispirtu Santu. Imma naħseb li mhux kollha kemm aħna inħalluh jaħdem fina bl-istess mod. U lejla qegħdin hawn biex ngħidulu ejja aħdem fina bl-aqwa tiegħek, fl-aqwa tiegħek, bl-aħjar mod li tista'. Il-qari li smajna diġà jurina xi ftit. Il-modi ta' kif jista' jaħdem fl-Ispirtu Santu mod wieħed iktar sħiħ mill-ieħor. Ma smajniex il-qari tal-Ġenesi meta l-awtur tal-Ġenesi jgħidilna li Alla nafaħ l-Ispirtu tiegħu fil-bniedem. U din hi xi ħaġa li aħna kollha kemm aħna nġorru. Kollha kemm aħna nġorru l-Ispirtu ta' Alla, l-Ispirtu tal-ħajja. Aħna qegħdin hawn għax għandna fina l-Ispirtu tal-ħajja. Huwa l-Ispirtu Santu. Fl-ewwel tarġa tiegħu, fl-ewwel stadju tiegħu. Forsi għasnantu każ, forsi qatt ma ħabat ma' moħħna, imma n-nifs li nieħdu l-ġewwa u noħorġu l-barra huwa l-Ispirtu Santu. Imbagħad smajna l-qari tan-nies ta' Babel. Miktib tal-Ġenesi wkoll. L-Ispirtu Santu fina juri wiċċ ieħor. Nużaw il-mobile tagħna b'mod naqra iktar sofistikat. Kejf? In-nies ta' Babel jitgerfxu bejniethom. Imma dak it-gerfix ta' bejniethom ma kienx kollu negattiv. Dawn in-nies jibdew jitgħallmu jaċċettaw li mhumiex kollha l-istess. Jaċċettaw id-differenzi ta' bejniethom. L-ewwel differenza l-lingwa. Smajna qari minnhom b'lingwa differenti. Se ssir il-konfirmazzjoni li l-waħda nistranija fostna, is-sakrament tal-Griżma, lil persuna barranija ta' lingwa oħra. Għandna magħna n-nunzju li qed jipprova jkellimna bil-lingwa tagħna imma nafu li hu barrani. Naċċettaw id-differenzi. Naċċettaw id-differenzi. Kemm għandna bżonna din il-kwalità tal-Ispirtu Santu li naċċettaw id-differenzi hekk jew le. Kultant laqas it-tifel tiegħek jew it-tifla tiegħek jew ir-raġel tiegħek li għażiltu int, tifla tiegħek ma żiltix int. Tifel tiegħek ma żiltux int. Imma r-raġel il-mara int għażilthom anki dawk id-differenzi ssiba bitqila biex tilqahom ma taċċettawhom. Kemm għandna bżonnu l-Ispirtu Santu b'dan il-mod li jgħinna nilqgħu id-differenzi. Imbagħad ikompli, smajna l-qari mill-ktieb tal-Esodu illejla u għandna wiċċ ieħor tal-Ispirtu Santu li l-kol kemm aħna għandna bżonn. Il-kmandamenti. Smajna bl-Ingliż tal-qari. Alla jidher fuq il-muntanja Sinaj iħejji l-poplu tiegħu biex jirċievi l-10 kelmiet. Il-kmandamenti. Il-kelmiet li jgħinu lill-bniedem iħossu tassew bniedem u jgħinu wkoll lill-umanità lil ħafna bnedmin flimkien li kapaċi jgħixu ma' xulxejn. Kemm għandna bżonna din il-kwalità tal-Ispirtu Santu? Kemm għandna bżonn li nerġgħu nitalmu, nerġgħu nisimgħu kontinwament li dak li nixtieq li ħadd ieħor jagħmel lili nagħmlu lil ħadd ieħor dak li ma nixtieqx li ħadd ieħor jagħmel lili, lanqas jien ma nagħmlu lil ħadd ieħor kultant ninsewa din il-kwalità dan il-wiċċ tal-Ispirtu Santu. Kultant nippretendi biss jien nixtieq biss li nkun sew jien, mhux importanti li jkunu sew l-oħrajn, li nkun sew jien fiżikament, materjalment, fil-bowt nkun sew jien, x'importani mill-oħrajn. Jekk forsi bli qed nagħmel qiegħed naffeċ il-ħadd ieħor. Li nkun sew psikoloġikament, x'importani jien jekk qed kelma fuq xi ħadd mhix vera. L-importanti li jien dak il-ħin dert fil-buli tas-sitwazzjoni, fiċ-ċentru tal-attenzjoni, mbagħad ma jimpurtax x'għedt jien fuq dak jew fuq xi importani. U nistgħu nibqgħu sejrin b'eżempju ieħor kemm għandna bżonnu l-Ispirtu Santu b'dan il-mod, kemm għamilna sew ġejna u l-lejla u ngħidulu ejja Spirtu Santu, ejja Spirtu Santu. Imma l-Ispirtu Santu iktar minn hekk. Il-ktieb tal-Profeta Eżekjel.
tama fina f'kull wieħed u f'kull waħda minna li ngħixu. Li ngħixu għandna bżonn tal-ħajja kemm hawn nies jeżistu mingħajr ma jgħixu. Kemm hawn nies li m'għandhomx enerġija jqumu filgħodu. Kemm għandna bżonnu dan l-ispirtu tal-ħajja. Kemm hawn fostna li jsibuha bitqila biex jaffaċċjaw id-diffikultajiet tal-ħajja. Kemm hawn fostna li qisna skeletri mexjejn bħal dawk li kien qiegħed jara il-profeta Eżekjel fil-wied tal-ġehenna. Kemm hawn fostna, forsi jien kultant, kollha kemm aħna ngħaddu minn żminijiet bħal dawn, kollha kemm aħna minn żmien diffiċli, kollha kemm aħna jiġik f'moħħok f'xejn jew ieħor kieku ma kunx neżisti kien ikun aħjar, kollha kemm aħna. Ejja Spiritu Santu, ejja bir-riħ tiegħek, bil-qawwa tiegħek, bin-nifs tiegħek, tina l-enerġija li tant għandna bżonn, forsi bħalissa stess. Solitudni, inkwiet, problemi ta' saħħa, ejja Spiritu Santu. U jiġi l-Spiritu Santu. Għandna bżonn ta' tama li jitkellem minna l-profeta Ġoel. Tant għandu tama, tant jatina tama dal-Ispiritu ta' Alla. Li Ġoel jgħid, ix-xjuħ joħolmu. U l-anzjani jiftakru, u z-żgħażagħ jiftakru l-passat. Iż-żgħażagħ jirringrazzjaw għall-passat. Suppost bil-maqlub. Suppost iż-żgħażagħ joħolmu. U x-xjuħ x'se joħolmu issa? Ix-xjuħ ħarsu lura lejn il-passat. Le, jekk hemm l-Ispirtu ta' Alla fina, m'hemm l-ebda xieħ li m'għandux tama. L-ebda anzjan li ma baqalux ħafna xi ħares lejn il-qudiem. Għax hemm ħajja ta' dejjem tistennina. Kemm għandna bżonnu l-Ispirtu Santu? Qed ngħixu hawn magħna l-Kardinal Marju, qed ngħixu żmien tas-sinodu fil-Knisja, tas-sinodalità, tal-għaqda fil-Knisja. U dan l-Ispirtu ta' Alla, is-sinodu per eċċellenza. Dan hu s-sinodu, dan li jmexxina flimkien, għax aħna ħajjejn flimkien, għax aħna li talmu l-kmandamenti li talmu ma niklux il-xulxejn flimkien, għax aħna jkollna t-tama u mhux id-disperazzjoni flimkien, l-Ispirtu Santu, ejja Spiritu Santu. Kemm aħna xxurtjati aħna l-insara li ninġabru flimkien hawnhekk f'lejlet Pentekoste biex nitolbu lil Ġesu jatina l-Ispirtu tiegħu. Ġesu, u nikkonkludi, Ġesu huwa l-bniedem per eċċellenza. Huwa l-bniedem l-iktar bniedem. Ġesu huwa l-bniedem Alla, il-bniedem, fl-aqwa tiegħu ma jistax ikun hemm bniedem fl-aqwa tiegħu iktar minn Ġesu. Din tajjeb li nifhmuha darba l dejjem. Ġesu mhux għal dawk li m'għandhomx jagħmlu, Ġesu mhux għal dawk li issa pensjonanti u jridu jmorru l-Knisja biex iqattgħu il-ħin. Dik importanti wkoll. Ġesu huwa l-bniedem li jrid ikun tassew bniedem, bniedem fil-milja tiegħu. U qegħdin nitolbu lil Ġesu illejla, Ġesu irxoxt ħaj biex jatina l-Ispirtu tiegħu, kemm hi xi ħaġa kbira. Biex jatina l-istess magna, l-istess enerġija li kellu hu, dan hu l-Ispirtu ta' Ġesu. U allura qegħdin hawn biex ngħidulu ejja Spiritu Santu. U jiġi l-Ispirtu ta' Alla ġie fil-kelma tiegħu, fil-kelma qawwija tiegħu u se jiġi fl-Ewkaristija u jidħol fina. U jibbuttana llejla biex jimlina bit-tama, jimlina bil-kuraġġ, jimlina bil-qawwa, jimlina bl-enerġija li tantan, bil-pożittività, bit-tama. Ġejja fuqna sena sabiħa, sena ta' tama, pellegrini aħna ta' tama. X'jiġifieri pellegrini ta' tama? Nies mhux bqalbna maqtuwa, nies mimlijin bil-fiduċja, nies mimlijin bit-tama, għax għandna l-Ispirtu tal-Alla fina. Mena l-Ispirtu tal-Alla mhux ħrafa, mena l-Ispirtu tal-Alla mhux invenzjoni, li mena l-Ispirtu tal-Alla mhux leġġenda tal-Vanġelu, le, huwa verità, huwa verità. U aħna l-lejla nistgħu ngħidu li għandna biċċa minnu b'xi mod kull wieħed u kull waħda minna bħalma għandna l-mobile. Jalla, bil-qawwa ta' Alla, bil-qawwa ta' Ġesu. Il-koll kemm aħna nilħqu fil-ħajja tagħna fuq din l-art l-Ispirtu ta' Ġesu fl-aqwa tiegħu. Jalla l-koll kemm aħna. Ikollna qalbna tant miftuħa beraħ. Ikollna wissa tant f'qalbna kbejr li l-Ispirtu tal-Alla jammar fina biex ħajjitna l-lum minn din l-art, minn kajja diffikultajiet, il-problemi, l-awċ, kollu liħol ħajjitna tkun kemm sabiħa il-ħajja ta' Ġesu.
ħajjitna tkun il-ħajja ta' Ġesu. Għadda kem smajna l-kelmiet tal-isqof ta' dioċesi tagħna Anton Tewma li qalinna fost diversi talimiet li waslilna anke fuq l-isfond tal-qari li smajna mit-testament il-qadim li għandna bżonn l-ispirtu tal-ħajja f'kull aspett ta' ħajjitna biex jagħtina l-enerġija. U fl-imkien ma' din oħna li se tirċievi s-sagrament tal-grisma tal-isqof nagħmlu l-wediet tal-Magħmudija. Għalkemm il-mistoqsijiet se jsiru bl-Ingliż, nistgħu nwieġbu bil-Malti għall-ewwel mistoqsija iva niġħad u għall-aħħar erba' iva nemmen. U hekk ser ngħaddu għar-rit ta' konfermazzjoni lil din kandidata Agnes. Before you receive the Spirit, call to mind the faith which you profess in baptism with the Church. Agnes, do you renounce Satan and all his works and all his empty show? Iva niġħad. Do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? Iva nemmen. Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, suffered death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father? Iva nemmen. Do you believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who came upon the apostles at Pentecost and today is given to you sacramentally in confirmation? Iva nemmen. Do you believe in the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? Iva nemmen. This is our faith. This is the faith of the Church. We are proud to profess it in Christ Jesus our Lord. Amen. Amen. Ecis nitropulirala li miseriis ta kolos altin I bin adoptive tiau li fil mamudia dija twildet mirjtit al hayet tadejem nitropuch bish fitiipa tiau. I salva fu at il Spirito Santo aliveta bil corta ta doni tiau ubi ticla tiau jachticha yished isik ma Christu I bentala. Issa kulħadd huwa mitlub jagħmel talba għal din il-kandidata Agnes Fiskiet. Almighty God, Father of our Lord Jesus Christ, who brought this servant Agnes to new birth by water and the Holy Spirit, freeing her from sin, send upon her, O Lord, the Holy Spirit, the Paraclete, and give her the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and fortitude, the spirit of knowledge and piety. Fill her with the spirit of fear of the Lord, through Christ our Lord. Amen. Amen. Sasir id-dilka biż-żejt imqaddes tal-grisma. Agnes, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. U hekk il-kandidata Agnes issa hija konfermata ġdida bil-qawwa tal-Ispirtu Santu f'dan il-lejl tant għażiż u tant qaddis tal-miġja tal-Ispirtu Santu fostna. Issa ser ngħaddu għat-talbiet ta' interċessjoni, talbiet tal-fidili. U mbagħad nidħlu fil-parti ewkaristika ta' din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa
f'din is-solennità qaddisa tal-lejla. Alla missier ġabar il-Knisja tiegħu bil-mewt u għal-mintas ibnu Ġesu Kristu u blokta tal-Spiritu Santu bixelta tal-fer nitolbuh u nejtulu. Għal kull talba nwieġbu flimkien ibad l-Ispirtu tiegħek mulej. Ibad l-Ispirtu tiegħek mulej. Għal daw kollha li f'dan iż-żmien tal-Għid irċivew ir-rigal tal-Magħmudija, kif ukoll għal dawk li se jirċievu dan is-sagrament, biex waqt li jroddu ħajr lil Alla tar-rigal hekk kbir li għamilna wliedu jgħixu s-sejħa tal-Magħmudija. Nitolbu. Ibad l-Ispirtu tiegħek mulej. Għal din oħtna li għadha kemm irċivit id-don tal-Ispiritu Santu, kif ukoll għal tant adolescenti li f'dawn il-jiem qed jirċievu il-konfirmazzjoni sabiex imsaħħin bil-preżenza tal-Ispiritu Qaddis ikunu tassew xhieda ta' Kristu rxox. Nitolbu. Ibad l-Ispirtu tiegħek mulej. Alla rajjes kollha li ser jingħaqdu fis-sagrament taż-żwieġ sabiex bil-qawwa u bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu jgħixu s-sejħa tagħhom ta' żwieġ li turi ruħha f'lotja totali li xulxin u f'limitazzjoni ta' Kristu msallab l-ogħla grat tal-imħabba. Nitolbu. Ibad l-Ispirtu tiegħek mulej. Għalija li fil-jiem ftit tal-jiem oħra ser nirċievi s-sagrament tal-ordni presbiterali, kif ukoll għal dawk kollha li f'dawn il-jiem ser jirċievu dan is-sagrament, sabiex imsaħħin bil-qawwa tal-Ispiritu Santu ifasslu u jgħixu ħajjithom fuq Kristu, ir-raj is-sabiħ, billi jagħtu ħajjithom kollha għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Nitolbu. Ibad l-Ispirtu tiegħek mulej. U Alla tina l-Ispiritu tiegħek ħajjajjat f'qatna Abba missier għatlimna li tolbuk kif mis mi fiduċa sħiħa fit-tubija tiegħek bi Kristu sitna. Amen. Issa wara li smajna l-kelma ta' Alla, jew intellew l-offerti tagħna tal-ħobs u l-inbit u magħhom intellew lilna nfusna bħala offerta lil Alla biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inkunu tassew xhieda tiegħu fid-dinja. Nkantaw flimkien mal-kor numru 3 l-Ispirtu tal-mulej.
I dopo chuti bis sacrificiu tiet attacum icun Georgebo lialla miser vista colos. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Xered mulej barka l-Spiritu tiegħek fl-offerti li ġibna u dimnek u ein li Knisja tiegħek biex turi dal għalli li t-dinja kollha i veritat tal-misteru ta' salvazzjoni bi Gesù Kristu sitna. Amen. I mulej ma'kom nel-faqut nal-fug. Neċu ħajja li mulej għal-tana. Eksewa uxira. Sewa uxira ta' sew mulej misir għadis alla ta' dejjem li tista kolos. Dajjeb u taġit għal salvazzjoni tana li dejjem u kulikim jirodulek ħajja għax int bis it-temmi i-misteru tal-ġit l-lum oxbok tati l-Spiritu Santo. Li l-dawk li għal-nibtom u lid attotivi tijak sephitom ma ibnek il-vaħtini u l-Spiritu Santo fil-bitu ta' Knisja ta' l-ġnus kolla biex jarfu lil Alla u għadda fiska waħda l-ħafna jisna fis akrija ta' fidi waħda għalek fid-dan ifel ta' ġit inxeret ma' kulkin fid-dinja it-bnet min kolla it-new bil-lena u għal-vit ta' sema ta' setta ta' angeli isġulek inu ta' gloria u blaveda it-tenulek.
Artista seu intimulei intiland tak udusia a desalec di tolbuc down offerti bibarca dal spiritu tia, bis hiru alina itissim utem tacitna Gesù Christu, di meta se inada bis minu rahibadi hachobst ratihaya asam tali discipuli tia u al. Hutu ukulu ikol mindan, astanua jismi de inada alikum. Ecco cora valalicra harcaci recia radihaia tali discipuli tia u al. Hutu u ishorpu minu ikol, astanua icaci da demi, ta part ichtit i if a aldeiem, item li ishere de alicum u al pinetmin colla, al machru tat nubita, Amlu tam biftikira tie. Dano misteru tal fidi. Alleg achna namlu tam piftikira talmev u almin tasitna Gesù Christu no fruleke mule I hosta haia I calcita salvazioni rotuleke haia as ospok ti atna au udimek bis nachtug ciò contana di tolpu li Spiritu Santo de atna vicissem vichet lilna nirnictu zen milgissem utem ta Christu. افتكر مولاي في الكنيسة تياك مشارد مع الدنيا كلها واتقى في المحبة في المكين مع البابا فرانشيسكو مع الاسقف تاعنا أنطون ومع المينستري تياك كلها. افتكروا كل فدين أختنا اللي ورا لي تايتت نسي الجديد بالمعمودية ريت توتقى بالدون تالسبيرتو سانتو في الهنينة تياك نطلبوك مولاي هارس فيها الجراتسيا تياك. افتكر وكل فوتنا اللي رقدوا بالتامة القومين افتكر في الميتين كلها دخلهم قديمك في الدول السبح تياك هن لينا الكل نطلبوك اعطي ليلنا وكل الورث الحية ديا فلمكين ما الفيرجن مقدسة وما ماريا الراجل تاعها سان جوزيف الابوستلي القديسين كلها اللي يعيشوا في الهببرية تياك صم البدو تا الدنيا عمل اللي محهم ينفخروك وينسبحوك بجيسو كريستو ابنك. Per ipsum ecum ipso in ipso, sibi Deo Padre Omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Amen. Javni topu kiv alimna uritna namulu ipentalla a salvazioni tanma.
Elisna li topuk mulei minu kudeni, atina fitipa uknina tiak, ibansi fitsmina, bishikunu hilsa deyem itnub, halsa minku, inquiet achna unisteneu unitamaulena umidja tasavaltultana Jesu Christu. اشتياق يسالتنا القوة والجلوريا الديم. Mulei Jesu Christu leit lit apostoli tiak in halicum Islem, laticum Islem tiei. Lat haris lent nubita ist haris lent fidi ta knissia tiak, atina slim u atna lint trifia. Int liteish u salta adeem ta deem. Amen. I pace macum icum teiem macum. Mijek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi mijek int li qed issegwi din ix-xandira l-paċi li jaf jagħti biss il-mulej. Tanur haruf tala, tanur ye nechit nubit tadinia, henjen dauk li huma mistidna alikla ta haruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Sanħejju ruħna għad qarbina tax-xewqa minkejja li maħniex preżenti, però xorta nistgħu nipparteċipaw b'dan il-mod. Nħejju ruħna daqs li kieku qegħdin preżenti hawnhekk. Nersqu issa bil-ġabra biex nirċievu l-ikel tal-ħajja tagħna. Aħna li nemnu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Għal-waqt it-qarbin nkantaw fl-imkien numru 5 mulej tiegħi Alla tiegħi. Kif edna nistgħu nagħmlu tqarbina tax-xewq hemm diversi forom, nistgħu nagħmlu anke waħda jekk individwali, personali. Però jiena xtaqt naqsam magħkom silta mill-ktieb Limitazzjoni ta' Kristu li titkellem propju dwar din it-tqarbina tax-xewqa. Li tgħidlek minn kapitlu 17 bliema mħabba u ħrara għandna nilqgħu lil Ġesu ġo fina. Id-dixxiplu jgħidlek nixtieq mulej nilqek b'devozzjoni kbira u bimħabba tħeġġeġ bil-ħerqa u l-ħrara kollha ta' qalbi bħalma kienu jilqgħuk fit-tqarbin tagħhom bosta qaddisin werwieħ twajba li jgħixu għal qalbek biqdusija l-iktar kbira u mħeġġa bl-imħabba. U Alla tiegħi mħabba ta' dejjem l-aqwa ġid tiegħi, għena bla tarf. Nixtieq nilqek f'qalbi b'dik ix-xewqa tant qawwija, b'dik il-qima tant umli li qatt kellu jew seta' jkollu kull wieħed mill-qaddisin tiegħek. U għalkemm ma tistħoqlix dik il-ħeġġa kollha ta' devozzjoni, nofrilek l-imħabba kollha ta' qalbi bħalli kieku dawk ix-xewqat mixewla u ħelwin tal-qaddisin
kienu kollha mnislin f'qalbi. Anzi, dak kollu li tista' tħoss u tixtieq ruħ tajba nofrih lilek b'qima kbira u biħrara l-aktar qawwija. Għalija ma rrid inżomm xejn, imma lili nnifsi u kull ma għandi nitilqu bil-qalb u bil-ferħ f'idejk. Nirringrazzjaw lil Mulej li jagħtina dawn l-opportunitajiet. Dan Ġesu li jiġi ġewwa fina b'dan il-mod anke diversi drabi matul il-ġurnata meta nixxenqu għalih nistgħu nagħmlu tqalbina tax-xewqa. U hekk jam ta' meravilja li Ġesu li huwa r-raj it-tajjeb huwa wkoll l-artal, però huwa wkoll il-ħaruf tas-sagrifiċċju. Huwa it-tabib tar-ruħ tagħna, huwa fl-istess waqt il-mediċina tar-ruħ tagħna permezz ta' tqalbin imqaddes. Inkomplu nsegwu din ix-xandira diretta minn fuq it-suntir tal-Bażilika Santwarju ta' Omna Marija ta' Pinu. Din il-lejla tant qaddisa meta qed infakru l-miġja fostna tal-Ispirtu qaddisa Alla Ruħ il-Qodos, in-nifs tar-ruħ, l-avukat difensur kunsillier tagħna. Jalla mhux biss nistednuh bil-kliem imma bil-verità u nisimgħu wkoll il-pariri li jagħtina hu dan il-paraklitu tagħna, ir-riħ li jonfoħ, il-ħamiema li ġib il-paċi, ir-riħ li jonfoħ minn direzzjoni tajba, mhux direzzjoni qarrieda, imma direzzjoni li timbuttana lejn il-ġid tas-sema. Inkomplu nisimgħu il-kant sabiħ li qed iwaslulna dawn iż-żgħażagħ mill-parroċċja tal-Katedral taħt id-direzzjoni ta' Matthew Sultana. Nitolbu. Amere mulej dit arbina li alimna tris virna tajit bili tejiznatejem is jet bitak spiritu li int bimota ta ajep
slavit för apostolitet. Be Christus sidna. Amen. Be seated. I'd like to say a few words of thanks. First of all, I'd like to convey the greetings and the blessings of His Holiness Francis to each and every one of you, for your family, your beloved ones, your ministries, your work. And second, I'm really very grateful to this wonderful evening to be able to join you in prayer. During the readings, I heard some sound, probably pat, tat, tat. And then all of a sudden I realized that Virgin Mary, Our Lady, is just behind me. Probably years ago, she came to this through the image. He called people to come. And this evening, for the vigil of the Holy Spirit, I humbly came to this place and really feel the calling of Our Lady, Heavenly Mother, and to bring me here, and for the descent of the Holy Spirit. And tonight, we are able to have one of our Sister Agnes to receive the confirmation, the gift of the Holy Spirit. And I like very much the homily of His Excellency, which I don't understand much. But I like the way he said, oh, we want unity, embrace differences, embrace people. And then he mentioned also Cardinal Gregg, I understand it's all about synod. So synod, we walk together, we listen to the Holy Spirit. And what a wonderful evening, with this evening breeze, with the beautiful chanting of our choir, with the presence of all the presbyters, and then the deacons, and one of them, Franklin, soon will receive his also priestly ordination, another gift from the Holy Spirit. So to you all, my heartfelt gratitude. Thank you. Grazie ħafna. U dak kien id-diskors tan-Nunzju Apostoliku rappreżentant tal-Papa f'Malta, Monsignor Savio Hontaj. Sa qed noqorbu lejn il-konklużjoni ta' din il-veljamma ukoll ser inselmu lil Omna Marija. Regina Sellimna l-Omna Marija, Imulej ma'kom. Miegħek ukoll imbaxxura tal-barka tal-Alla min issa u għal dejjem li jagħmel is-sema u l-art. Imberikum għala jistakolos il-missier ripen il-Spiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Irroddu ħajli l-Alla. Alleluja. Alleluja. Fit-tmiem din il-velja nirringrazzjaw il-kull min ħasem, u speċjali l-kor ta' tfal u żgħażagħ tal-parroċċja tal-Katedral u l-daw kollha illi taw sema. Inkomplu bit-tislima tagħna lil Marija il-Knisja li kienet miġbura fl-imkien mal-Apostli jistennew il-miġġa tal-Ispirtu Santu bil-kant numru 8 fil-ħlewwa ta' Mejju. Thank you.
U bekk Lejla tajba lil kulħadd. iċ-ċelebrazzjoni velja tal-Pentekost il-miġja fostna tal-Ispirtu Santu taħt id-del taħt il-protezzjoni ta' Omna Marija ta' Binu. Jina nirringrazzjakom li segwejtu din ix-xandira diretta. Nirringrazzjaw l-Djoċesi ta' Għawdex li permezz tagħha nistgħu nwasslu dan it-tip ta' xandiriet. Jiena Lorien Camilleri inselmilkom, nirringrazzjakom il-ġdid u nixtieqilkom il-lejl it-tajjeb.